l-edukazzjoni f'Malta. It-tfal huma l-mimmi tajnejna. Namlu minn kollox biex nixtiequhom aħjar minna. Nedukawhom, nibatuhom l-aħjar skejjel, noħduhom għal privatijiet. Inkollu insusu warahom biex jistudjaw. Allura diżappunt kbir għal ħafna min-nies li t-tfal tagħhom m'għaddewx mill-eżami. X'jiġri? Jekk jeħel tifel wieħed, allura forsi torta dak it-tifel. Anke jeħlu tnejn, anke jeħel persentaġġ żgħir. Imma jekk 60% tal-istudenti tagħna ma jirnexxilhomx jilħqu livelli li aħna nixtieqhom jilħqu, allura għandna xi ħaġa ħażina fis-sistema. Uridu naraw x'inhi di xi ħaġa. Hemm xi ħaġa oħra li kieku jiena xi darba nkun fil-poter, nirranġa żgur. U dik hija l-kwistjoni ta' revision of papers. Jiena naħseb revision of paper voldiri isek qed tmur il-qorti għal xi appell. Meta tmur il-qorti għal appell x'tagħmel? Tieħu xi ħadd jirrappreżentak għax inti ma tifhimx biżżejjed. U allura jiena nissuġġerixxi illi t-tifel ikollu d-dritt jieħu xi ħadd mhux il-ommu jew l-missieru għax dawk huma emotionally involved. Imma xi teacher, xi ħadd li jkun approvat, xi ħadd li jkun jifhem kif timmarka il-questions, l-answers. U allura da t-tifel ikun ċert f'moħħu illi hu a fair deal. Hekk naħseb li għandna nagħmlu. Ringrazzjakom.